Fi kliem l-eks ambaxxatur Malti għall-Unjoni Ewropea John Vassallo, Stewart u l-Gvern qed jerġgħu jikkonfoffaw biex iqarqu bl-elettorat. Dan wara li ġie ppubblikat ir-rapport tal-Arbitraġġ Internazzjonali, rapport li intuża biss biex ikun ħadma sabiex inessi x'intqal mill-qrati Maltin. Fit-Times l-eks ambaxxatur Malti jispjega li din id-deċiżjoni tal-arbitraġġ mhix sentenza ta' qorti, għalkemm fl-istess waqt kixfet kif bħala pajjiż ħriġna ma' 900 miljun euro għal dan id-deal fraudolenti. Vassallo insisti li l-Gvern qed jagħmel minn kollox biex jitħaq bin-nies u jqarraq bil-propaganda, dan fil-waqt li jipprova jitfa' dan l-iskandlu enormi taħt it-tapit. John Vassallo jfakkar ukoll kemm il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kellha raġun fuq din is-serqa tal-isptarijiet u jgħid li probabbilment dan kien l-akbar reat il qatt seħħ kontra Malta, fil-waqt li insisti li d-deal ta' Vitals u Stewart kien biss frodi. Dan huwa reat li jitfana fl-aktar punt baxx fejn għandek aktar minn 400 miljun euro illi m'hemm xejn xjuri għalihom, kiteb Vassallo fit-Times of Malta. Fuq kollox jistaqsi kif il-Gvern jista' jibqa' jdawwar il-fatti bil-mod kif qed jagħmel. Dan id-deal tal-isptarijiet kien daħal fis-seħħ fi żmien Joseph Muscat u warajh Roberta Bela baqa' jimpalalu mill-miljuni. Dan meta ma bnew ebda sptar ġdid f'Għawdex, ħallew l-isptar San Luqa fi stat diżastruż u ma wettqu ebda investiment maġġuri fl-isptar Keringrek.